Possibbli li nagħmlu politika differenti li tispira flok gerrex li żgħażagħ tagħna. Iva, possibbli li nsibu t-triq għaqlija tan-nofs fuq affarijiet illi verament jagħmlu id-differenza. Fejn sa issa dejjem rajna biss estremitajiet. Iva, possibbli li l-Partit Nazzjonalista jkun il-gvern li inti dejjem xtaqt. Possibbli illi namlu politika differenti waħda li tispira, possibbli illi l-Partit Nazzjonalista jkun dak il-gvern illi inti dejjem xtaqt. Sosna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg felu il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista organizzat fil-Barakka ta' fuq fejn insista illi hu għandu fiduċja fil-Maltin u l-Awċin kollha u saħaq illi jrid pajjiż ambizzjuż, pajjiż imsejjes fuq politika serja illi twassal għal ġejjien b'saħħtu. Bernard Gregg saħaq li l-Partit Nazzjonalista jinsab miftuħ sabiex jilqa' fiħdanu lil kull min huwa ta' rieda tajba li jixtieq iġib il-ġid lil dan il-pajjiż. Aħna miftuħin, qalbna miftuħa biex nilqgħu fostna lil daw kollha li bil-mod differenti tagħhom iridu jaħdmu biex javvanzaw il-kawżi li jemnu fihom. Aħna lesti sabiex il-kawżi tagħkom isiru tagħna u nirrispondu għalihom. Wasostna li l-Partit Nazzjonalista huwa l-lodda tal-bidla li l-poplu Malti u Awċi huwa għaċċana liha, bidla li verament tassigura futura aħjar għal uliedna, bidla mhux biss fl-individwi iżda anke fil-mentalità. U allura jien naħseb li bħala parti mill-missjoni tagħna fil-politika, l-akbar missjoni sempliċi iżda awtentika li jista' jkollna hija dik li naraw li it-tfal tagħna, iż-żgħażagħ Maltin u Awċin, iċ-ċittadini ta' pajjiżna ikollhom tassew ħajja aħjar milli kellna aħna. Bernard Gregg insista li l-futur ta' uliedna jeħtieġlu aktar ċertezza ta' investiment barrani u ambjent aħjar, iżda bħalissa fuq rasna għandna l-inċertezza tal-grey listing u sfreġġju ambjentali. Wasaħa illi l-missjoni tal-politiku trid tkun illi sservi lil poplu Malti u Awċi kollu u mhux illi ċ-ċittadini jiddependu mir-rieda ta' xi ministru. Il-Maltin ħaqhom aħjar. Il-Maltin iridu aħjar. U aħna irridu namlu ħilitna dejjem iktar biex inkunu kapaċi li nduhom għażla aħjar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista għamel kuraġġ lil min lest isemma leħnu biex ma jibżax mill-persuni li jagħmlu pressjoni fuqhom fuq il-medja soċjali e kif insista li ħadd ma jista' jċaħdek mill-passjoni u l-intelligenza tiegħek. Bernard Gregg saħaq li wasal iż-żmien li nerġgħu nibnu l-fibra soċjali li niftakru fil-komunità u nsaħħu l-valuri tar-rispett u mhux illi noqogħdu lura milli nitkellmu għax nibżgħu minn xi vendikazzjoni politika fuq il-post tax-xogħol. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista faħħar ukoll il-pass meħud minn Chris Pereġin fejn iddeċieda li jħalli kollox u jingħaqad mal-partit għaliex jemmen bisħieħ illi wara li fl-elezzjoni li għaddiet ivvota lil Partit Laburista issa qed jisħaq illi l-unika mod biex dan il-pajjiż jinbidel għall-aħjar huwa permezz tal-Partit Nazzjonalista. Faħħar ukoll il-konferma ta' President tal-Kunsill Ġenerali taż-Żagħżugħ Mark Anthony Sammute dan kollu wirja illi il-Partit Nazzjonalista qiegħed jiġġieled b'serjetà filwaqt li ħabbar illi se jkunu qed jitniedu inizjattivi fl-irħula biex jitresqu aktar idejat. Fil-ġranet li ġejjin stennew aktar tiġdid. Stennew aktar tisħiħ. Dan li bdejna issa qed jagħti iktar enerġija. Momentum għal bidla li għandna bżonn biex inbidlu l-pajjiż. Jeħtieġ inbidlu l-pajjiż għax fl-aħħar snin minflok immaturajna il-livell ta' diskussjoni politika, rġajna morna lura 30 sena. Bernard Gregg saħaq li il-futur ta' pajjiżna qed jistenna il-protagonisti u kull Malti u Awċi jistgħu jkunu l-protagonisti tal-ġejjieni tagħhom.
U għalhekk b'konvinzjoni aktar minn qatt qabel għandna naħdmu u nistinkaw għal Malta aħjar. Aħna ser inkunu hemm biex niddefendukom. Aħna ser niddefendu il-libertajiet tagħkom. Aħna ser niddefendu is-serħan tal-moħħ ġewwa djarkom. Intom li qed tħossukom waħedkom, aħna ser inkunu hemmhekk ma' ġembkom. Ser tibdew taraw dejjem aktar partit nazzjonalista li lest joħroġ onqu għalikom. Dan għaliex aħna nemnu fil-valur tal-persuna.